Persuni minn oqsma differenti tal-ħajja qed jitkellmu dwar l-għażla ċara li hemm fit-3 ta' Ġunju. Għażla li tirriżulta mhux biss minn dak propost, iżda minn min kapaċi iwettaq bi pjan. Jeremy Camilleri, segretarju tat-taqsima Gvern fil-General Workers Union, fisser kif iż-żmien ta' parir dwar kemm kien għaqli l-pjan tal-Prim Ministru li tissaħħaħ l-ekonomija biex minna igawdi kulħadd. Jien fil-bidu tal-leġislatura Laburista, jien kont kritiku lejn il-Gvern Laburista. Għax jien kont inħoss li Gvern Laburista fuq l-ewwel xhur u anki forsi l-ewwel snin bdejt inħossu jitbiegħat mill-ħaddiem. Illum jien gburi ngħid hawnhekk kellek raġun int Prim Ministru, ma kellix raġun jiena. U għalfejn qed ngħidlek? Tirrealizzaw intkom li xi ħaġa kruċjali pal-paga minima kienet ilha ma tiżdied 27 sena. L-istudent Ryan Patch li tkellem f'isem iż-żgħażagħ fisser kif it-track record ta' gvern immexxi minn Joseph Muscat ma' min għadu qed jibda d-dinja ma jista' ittabnu ħadd. Dan huwa dak il-Prim Ministru li saħħilna l-istipendji, huwa dak il-Prim Ministru illi jen koppji żgħażagħ sabiex jixtru l-ewwel proprjetà tagħha, huwa l-istess Prim Ministru illi jara kemm stinka sabiex jinħolqu iktar impjiegi ta' kwalità għalina żgħażagħ. U naħseb l-iktar ħaġa li timpressjonani f'dan kollu hija dan il-gvern li il-Prim Ministru kien protagonista ewlieni fih, mhux tal-li ġab il-ġid, imma f'dak il-ġid ra li l-ebda żagħżugħ ma jinqata' lura. Ma kienx kollox perfett, qalet l-avukat Nadine Lija, iżda il-pjan twettaq u dik hi xi ħaġa li tagħti kredibilità lil min proponih u lill-pajjiż. Min tal-imissu mingħajr ma żbalja. L-ebda tfal ma talmu jimxu jekk ma waqgħux, jien il-punt u li jinteressa lili finalment bħala l-votant mhuwiex iżbal x'sar, huwiex jekk wasalna. U wasalna. Kull weda li kien hemm, weda 4 snin ilu u ntlestgħu f'4 snin, saru. Jekk kienx hemm żball dak huwa parti mill-proċess. Jien finalment issa l-ħan tal-moħħ tiegħi huwa li xiġri, x'intqal imwiegħed sar u jien għandi dak is-serħan tal-moħħ. Fisret kif dan kollu jista' jkun meddet jekk kemm il-darba fit-tmun ma jkunx hemm tmexxija li toffri stabilità. Minkejja kwalunkwe manifest li jista' joffrili il-partit ieħor, good luck to him għal kwalunkwe manifest li jista' joffrili, u jekk ikun aħjar minn dan, good luck to him nerġa' ngħid, imma li jiena l-biża tiegħi huwa li kwalunkwe manifest li jista' joffri aħjar kemm jista' jkun aħjar minn dan, naf fiċ-ċert li jien m'għandix l-assikurazzjoni li ħajjitwettaq. Għaliex l-istess tim mhuwiex maqut, għax kellu jingħaqad f'koalizzjoni li diġà mhux qed taqbel bejniethom.